Kien il-ġurnal Kulħadd li fil-5 ta' Settembru tal-1993 xandar bi prominenza l-aħbar dwar saċerdot akkużat b'abbuż sesswali fuq tifel. Min dokumenti li jippreżenta fil-qorti Father Godwin Sherry fil-kawża li għadha kemm inqatat kontrih, issa jidher ċar li ħalla Malta dakinhar stess li l-ġurnal Kulħadd ħareġ b'din l-istorja. Nhar il-ġimgħa 3 ta' Settembru tal-1993, il-ġurnal Kulħadd ikkuntattja lil Father Godwin Sherry li kien fl-oratorju ta' San Domenico Savio f'Birkirkara. Father Sherry kien qal li hu ma jafx bl-istorja. Meta għalhekk il-ġurnal Kanadiż The Windsor Star kien ilu kważi 3 xhur li xandar din l-istorja u semma lil Father Sherry bismu. Meta l-ġurnal Kulħadd tkellem mal-Kurja, din kienet qalet li dwar il-każ taf biss dak li der f'rapport f'ġurnal barrani. Nhar is-Sibt 4 ta' Settembru tal-1993, il-ġurnal Kulħadd kien tkellem mas-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl u qalet biss li għalqet l-indaġni preliminarji serji tagħha u jirriżultala li s-saċerdot in kwistjoni dejjem ċaħad fil-Kanada u anke f'Malta dawn l-allegazzjonijiet li saru fil-konfront tiegħu. Il-ġurnal Kulħadd kien ipprova jerġa' jkellem lil Father Godwin Sherry qabel ħareġ l-istorja tiegħu. Iżda Father Sherry minkejja li wiegħed li se jkellem lill-avukat tiegħu u mbagħad jikkuntattja lill-ġurnal baqa' ma wieġeb l-ebda telefonati u m'għamel l-ebda kuntatt mal-ġurnal. Dakinhar li l-Kulħadd ħareġ bl-istorja fuq il-faċċata, Father Godwin Sherry telaq minn Malta. La l-Kurja u lanqas is-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl ma ħaddu passi kontra Father Godwin Sherry wara li deru dawn ir-rapporti fil-ġurnali The Windsor Star u l-Kulħadd. Kellhom jgħaddu 10 snin biex il-Pulizija tibda tinvestiga wara li grupp ta' żgħażagħ f'Settembru tas-sena 2003 marru għand il-Pulizija u akkużaw lil Father Godwin Sherry li abbuża minnhom sesswalment wara li ġie lura Malta mill-Kanada.